Fil-votazzjoni bikrija tas-Sibt ivvutaw kważi 88% ta' dawk li rreġistraw biex jivvutaw ġimgħa qabel l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Kummissjoni Elettorali il-ħadd filgħodu. Fil-votazzjoni bikrija fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ivvutaw 14,041 persuna minn total ta' 15,979 li rreġistraw biex jivvutaw fil-votazzjoni tas-Sibt. Dan fil-waqt li fil-votazzjoni bikrija l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali ivvutaw 14,163 ruħ minn total ta' 16,135 li rreġistraw biex jivvutaw fil-votazzjoni bikrija. Il-votazzjoni bikrija fil-jum tas-Sibt l-1 ta' Ġunju saret bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija u fiha vvutaw dawk li fit-8 ta' Ġunju se jkunu msifrin jew se jkollhom intervent mediku. Il-votazzjoni tkompli nhar il-ħamis 6 ta' Ġunju għal dawk li se jkunu fl-isptarijiet, waqt li naturalment l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali se jsiru nhar is-Sibt 8 ta' Ġunju.